Meta kien informat li parti mit 52 miljon euro li l-gvern tal-Iller Malta minn flok marru biex jitħallas id-dejn mal-BOV, il-Ministru Tonio Fenek ma kellu ebda reazzjoni. Tonio Fenek baqa' siket minkejja li l-aħbar li kien għadu kemm taħ il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Piloti, Dominika Zoppardi, jikser dak stipulat fir-rapport tal-Awdituri Ernst & Young. Dominika Zoppardi fil-ġurnal illum kien ikkwotat jgħid li jinsab ċertissimu li parti sostanzjali mit 52 miljon euro li ngħatat l-Air Malta għar-ristrutturar intużaw biex tħallsu ċertu loans mal-BOV. F'Mejju li għadda l-gvern ħatar bord ġdid biex imexxi l-Air Malta u fost id-diretturi l-ġodda appuntati fuq dan il-bord kien hemm iċ-chairman tal-istess Bank of Valletta, Roderick Chalmers. Tonio Fenek ħatar li Roderick Chalmers din il-kariga minkejja li l-Air Malta kellha djun kbar mal-bank immexxi minnu. Sa dan it-tant il-Genoa Workers Union qalet li nhar il-ġimgħa se tingħaqad fil-protesta mal-piloti iżda mhux tipparteċipa fl-istrajk. Is-Segretarju Ġenerali Tony Żar pappella mill-ġdid biex sa nhar l-erba' tinstab soluzzjoni u bekk l-istrajk jiġi evitat.